Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U tjerġajna iltqajna hawnhekk f'din l-Ewkaristija biex aħna il-ġimgħa tagħna norbtu mal-mulej, u allura biex il-mulej verament ikun l-ankra tal-ħajja tagħna dak li l-fus li l-ħajja tagħna ddur madwaru. Illum propju nisimgħu lil Ġesu fil-Vanġelu jgħidilna li hu t-triq, il-verità u l-ħajja. U allura verament nitolbuh li aħna nintrabtu miegħu li hu jkun iċ-ċentru tal-ħajja tagħna u tal-għażliet kollha tagħna. U dan il-weekend partikolari huwa marbut ma' diversi okkażjonijiet, anki għada huwa jum l-om u allura anka fil-bitħa ħriġna din l-istatwa devota ta' Omna Marija biex anka il-ħarsa tagħna ddur lejha bħala l-om tas-Salvatur u l-om tagħna il-koll, l-om tagħna bħala membri tal-Knisja. Illum hija wkoll il-festa tal-Qaddis tagħna, San George Preka, dak li il-Papa kien sejjaħlu it-tieni missier ta' Malta fil-fidi. U allura biex jiraq li aħna wkoll niċċelebraw dil-Qudiesa bi spiritu ta' gratitudni għal dak li Dun George għamel għal pajjiżna u anki għal tant għall-Knisja madwar id-dinja u anka biex nitolbu li ħafna żgħażagħ oħrajn ikomplu jaħdmu f'din l-għalqa, b'mod speċjali anka fis-soċjetà tal-mużew. Fil-bidu tal-Qudiesa ħuti nersqu quddiem il-mulej u nitolbuh il-maħfra għan-nuqqasijiet u d-nubiet tagħna. Int li jinżilt mis-sema biex issalvana, mulej ħniena. Int li ħadd il-mewt tas-salib biex tagħti l-ħajja lilna, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li qomt mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' teħodna għand il-missier, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħen għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. U flimkien ħuti infaħru lil Alla. Glorja l Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdieni Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf ta' Alla bejn il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqajt talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. U fil-bidu tal-Qudiesa s-saċerdot dejjem jagħtina mument ta' talb, fil-fatt għalhekk ngħidu nitolbu, huwa mument fejn niġbru l-ħsibijiet u l-intenzjonijiet tagħna u jiena nħeġġiġkom biex f'dan il-mument inresqu wkoll it-talbiet tagħna lil mulej narfu għal xiex nixtiequ nitolbu f'din il-Qudiesa. Jiena nixtieq li nitolbu għal morda kollha, ma nixtieq nitlob mod speċjali għal żagħżugħ jismu Matteo Grima li kien involut f'inċident ftit tal-jemilu. U allura qegħdin inżommu ħafna fit-talb tagħna, grazzja Alla għamel passi kbar il-qudiem imma nkomplu nitolbu għalih għal dawk li qegħdin iduru bih. Inkomplu nitolbu wkoll għal morda kollha bil-coronavirus biex il-mulej jagħtihom il-fejqan u jagħti anke il-ħarsien u l-protezzjoni u l-erf tiegħu lil dawk kollha li qegħdin ifittxu kura għal din il-marda. Nitolbu. U għal interġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi ibnek ċekken lilu nnifsu. Imla lil fidili tiegħek b'ferħ qaddis u għati għena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Għażlu 7 irġiel mimlijin bl-Ispiritu Santu. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dawk il-jiem l-att tad-dixxipli kien qed jiżdied. Għalhekk sar xi tgergir mill-Lud Griegi kontra l-Lut. Għax derilhom li ma kienx hemm min joħsib ir-romol tagħhom fil-ministeru ta' kuljum. Għalhekk it-tnax sejħu l-ġemgħa tad-dixxipli u qalulhom mhux sewwa li aħna nħallu l-kelma ta' Alla biex naqdu fl-imwejjed. Mela l-aħwa, ħudu ħsieb u għażlu minn fostkom 7 irġiel li għandhom isem tajjeb u li huma mimlijin bl-ispirtu u bl-erf. U nħallu din il-ħidma f'idejhom. U aħna nagħtu ruħna għat-talb u għall-ministeru tal-kelma. Dan il-kliem oġob lill-ġemgħa kollha u għażlu lil Stiefnu, bniedem mimli bil-fidi u bl-Ispiritu Santu, lil Filippu, lil Prokoru, lil Nikanor, lil Timon, lil Parmena u lil Nikola,
proselita minn Antiochja. Lil dawn resquhom quddiem l-apostli li talbu u qiegħdu idejhom fuqhom. U l-kelma ta' Alla kienet tixtered dejjem aktar. L-att tad-dixxipli kien jiżdied ħafna f'Ġerusalemm u l-kotra kbira ta' qassisin kienu joqogħdu għal fidi. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali se nwieġbu flimkien ħatkun mulej it-tjieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Ħatkun mulej it-tjieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Għannu ġusti bil-ferħ lil mulej jixir ilhom ifaħruh in-nies sewwa. Faħru l-mulej bid-daqq taċ-ċetra. Għannulu fuq l-arpa baxar kordi. Ngħidu flimkien ħatkun mulej it-tjieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Għax sewwa hi l-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa bit-tjieba tal-mulej mimlija l-art. Ngħidu flimkien ħatkun mulej it-tjieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tjieba tiegħu, biex jeħlishom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Ngħidu flimkien ħatkun mulej it-tjieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. It-tieni qari. Intom ġens maħtur, saċerdozju rjali. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżjes, ersqu lejn il-mulej li hu dik il-ġebla ħajja li kienet imwarba mill-bennejja, imma magħżula minn Alla bħala ġebla għażiża. U intom ukoll bħal ġebel ħaj inbnew f'dar spiritwali, saċerdozju qaddis, biex toffru sagrifiċċji spiritwali li jogħġbu lil Alla permezz ta' Ġesu Kristu. Għax hekk hemm miktub fl-Iskrittura, jiena nqiegħed f'Sion ġebla tax-xewka, magħżula u għażiża. Min jemmen fiha ma jkollux għax jitħawad. Għalikom mela li temmnu dan huwa ġieħ, għal dawk li ma jemnux din l-istess ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka, ġebla ta' diġrif u tfixkil. Tfixklu għax ma qadux għall-kelma ta' Alla, għal dan kienu ddestinati. Immintom ġens maħtur, saċerdozju rjali, nazzjon qaddis, poplu li Alla kiseb għalih, biex ixxandru t-tifħir ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. L-kelma tal-mulej. Nraddu ħajr lill-Alla. Jienu t-triq, il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tħallux qalbkom titħawwad, emnu f'Alla u emnu fija wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet. Li ma kienx hekk kont ngħidilkom sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. U meta mmuru nħejjilkom post nerġa' niġi biex nieħodkom miegħi, biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U it-triq għal post fejn sejjer ta' fuqha. Tumas qallu: mulej, aħna ma nafux fejn inti sejjer, kif nistgħu nafu t-triq? Wieġbu Ġesu: jiena u t-triq,
il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. Kieku għaraftu li kontu tarfu wkoll lill-Missieri. Min issa l-qudiem tarfuh, anzi, diġà rajtuh. Qallu Filippu, mulej urina il-Missieru jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġeb ili daqshekk magħkom Filippu u għadek ma raftnix, min ra lili ra lill-Missier. Kif tgħidli urina l-Missier? Ma temminx li jiena fil-Missier u l-Missier fija? Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi, iżda il-Missier li jammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. Emnuni, jiena fil-Missier u l-Missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra emnuni minħabba dawn l-opri stess. Tassew ngħidilkom min jemmen fija u wkoll qatt jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien u ikbar minnhom qatt jagħmel għax jiena sejjer għand il-Missier. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. U ninsabu fi żmien lejt, anzi dħalna sewwa fi żmien lejt, fil-fatt dan huwa il-ħames ħadd tal-lejt. Ninsabu 4 ġimgħat bot mill-lejt imqaddes, mill-lejt il-kbir. Imma illum fil-Vanġelu donna għamilna pass lura għax m'għadniex hawnhekk qegħdin nitkellmu wieħed mir-rakkonti ta' nies li forsi jiltaqgħu ma' Ġesu wara l-qawmien tiegħu, imma morna naqra lura għamilna naqra rewind biex immorru propju fil-qofol ta' dak id-diskors ta' Ġesu li Ġesu jagħmel waqt l-aħħar ċena. Dak id-diskors ħireġ mill-qalb li San Ġwan jagħtihulna f'detta l-kbir chapters sħaħ mill-Vanġelu ta' San Ġwan iddedikati lil dan id-diskors ta' Ġesu, id-diskors tal-farewell biex ngħidu hekk. Ħuti b'mod speċjali fid-dinja l-antika kellhom kważi devozzjoni lejn l-aħħar kliem ta' xi ħadd ta' għażiż. Seta' kien mexxej reliġjuż, mexxej politiku, bniedem ta' influenza, xi guru biex ngħidu hekk. Kienu joqogħdu attenti ħafna x'inhu l-aħħar kliem tiegħu. Allura nistgħu nimmaġinaw li anke l-komunità tad-dixxipli ta' Ġesu meta ġew konxi jisma' dik veru kienet l-aħħar ikla ta' Ġesu, l-aħħar mument li Ġesu kellu biex veru jgħallimna biex jurina l-qalb tiegħu. Allura ożżew ħafna dak id-diskors u għandna allura meditazzjoni sħiħa. U Ġesu f'dan id-diskors li jagħti propju ftit sigħat qabel il-passjoni u l-mewt tiegħu, u għalhekk dik il-kelma tieħu jerġa' iktar qawwa għax nafu li Ġesu f'dak il-mument ftit sigħat bot mill-mewt tiegħu, mill-mewt u anke l-qawmien tiegħu sintendi. Imma Ġesu ċertament rid jgħid xi ħaġa importanti. U Ġesu jagħti dan id-diskors fejn l-ewwel ħaġa naraw il-qalb ħanina tiegħu. Li d-dixxipli qed iħeġġiġhom biex ma jikkonfondux, biex ma jibżawx, biex ma jħallux qalbhom titħawwad. U allura naraw il-ħniena ta' Ġesu. Flok ifittex min jikkonsla lilu u jikkonsla lill-oħrajn. Imma mbagħad jieħu anke dik l-opportunità biex iwiedhom, jgħidulhom sejjer qabilkom. U sejjer qabilkom biex inħejjilkom post. Ġesu kien jaf li din it-tluq tiegħu anke minn din id-dinja, ejjew nżommu f'moħħna. Ftit tal-jiem oħra niċċelebraw ukoll il-festa tal-Absi, it-tluq tal-mulej fis-sema. U allura Ġesu jaf li f'dak il-mument ukoll qed iħejjina u l-Knisja għalhekk anke tuża dan il-qari biex nibdew inħejju ruħna biex nifhmu dejjem iktar din l-idea ta' Ġesu li jmur qabilna biex iħejjinna post. Post mhux post fiżiku, imma biex lienna biex ngħidu hekk jippreparanna triq għal meta xi darba aħna wkoll għad irridu niltaqgħu mal-Missier. Ħbieb, fid-dinja l-antika l-armati kien ikollhom dawk li jissejħu il-prodromoi. Parti stakkament mill-armata li kien imur qabel il-bqija tal-armata biex iħejji triq. Kienu jimxu daqs jumejn tlieta quddiem il-bqija tal-armata biex jiċċekkjaw it-terren, biex jiċċekkjaw l-art, jaraw jekk hemmx possibilità ta' periklu, jaraw jekk hemmx possibilità ta' ambush fejn armati oħrajn joħorġu biex jattakkaw, kienu jimxu quddiem l-oħrajn biex iħejjulhom it-triq. U Ġesu donnu qed jgħidilna jiena ħanimxi qudiemkom biex nara li kollox sewwa għalikom biex fejn imxejt jien intkom tkunu tistgħu timxu intkom ukoll. Biex jekk Alla jrid fejn mort jien, eventwalment taslu intkom ukoll fil-qalb tal-Missier. Dan huwa il-post l-aħwa jew nżommu f'moħħna. Fil-fidi tagħna aħna mhux qed nitkellmu dwar post fiżiku tal-ġebel, qed nitkellmu dwar l-għaqda finali tagħna sħaħ mhux biss ir-ruħ imma anke l-ġisem glorifikat xi darba marbut ma' Alla l-imbierek. Allura nifhmu li Ġesu qed jagħmel dan il-vjaġġ qabilna għalina. Imma mbagħad Ġesu jagħmel xi ħaġa groundbreaking. Il-ġimgħa l-oħra jekk tiftakru tkellimna dwar Ġesu li jgħid jiena ir-rajiet tajjeb.
u jgħid li n-naċ jarfu l-leħen tiegħu u ma jemxux wara ħadd ieħor għax il-leħen ta' rajja oħra ma jarfuhx. Ġesu hawnhekk jagħmel xi ħaġa kbira. Minkejja li l-Ġesu nafuh bħala bniedem umli. Minkejja li Ġesu qatt ma poġġa lilu nnifsu fuq pedestal ta' importanza, anzi, propju ftit paġni bot minn dan l-istess Vanġelu li għadna kif rajna, Ġesu jinżal mantar, jinżal arkubteħ u jaħsel saqajn id-disċipli tiegħu. Ġifieri Ġesu qatt ma fittex xi pożizzjoni ta' importanza, qatt ma fittex li ħadd ieħor jaqdi lilu, qatt ma fittex li jitkessaħ fl-awtorità tiegħu. Imma sa frattant hawnhekk jagħmel diskors li ma tistax tieħdu biċ-ċajt. Jagħmel diskors li rridu neħduh b'serjetà kbira. Ġesu jgħidilna jiena it-triq, jiena il-verità u jiena il-ħajja. U ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. U din kbira ħuti. Għax hawnhekk għandna lil Ġesu li qed ipoġġi lilu nnifsu fiċ-ċentru tal-fidi tagħna. U għalhekk li aħna nissejħu Kristjani jew inkella insara, it-titlu tagħna huwa dawk li huma ta' Kristu. Jew inkella anke din il-kelma partikolari li aħna għandna Malta, Nisrani, hija propju ġejja mill-kelma Nazzareni, aħna tan-Nazzarenu, aħna ta' Ġesu. It-titlu tagħna l-aqwa titlu li jista' jkollna ħut il-kol kemm aħna saċerdoti reliġjużi lajċi, imma huwa dejjem li aħna ta' Kristu. Ġesu huwa iċ-ċentru tal-fidi tagħna. U Ġesu qed jgħidilna bħalma jekk tiftakru ftit dawk li kienu qed isegwu l-quddiesa, il-ġimgħa l-oħra qbad l-idea ta' Ġesu bħala il-bieb li minnu jridu jgħaddu n-naċ. U jiena qed jekk forsi rridu neħduha nestenduha naqra iktar dik iġbija, nimmaġinaw li aħna rridu nkunu nixbħu lil Ġesu biex ngħaddu mill-forma tiegħu. Ejjew issa nifhmu wkoll li Ġesu qed jgħidilna jiena t-triq. U jiena l-unika triq li twassal għand il-missier, għax jiena nafu, għax jiena marbut ħaġa waħda miegħu, għax jiena u l-missier ma' qudin ħaġa waħda. Eventwalment ħuti niċċelebraw ukoll il-festa tat-Trinità qaddisa u allura naraw din l-għaqda ta' 3 persuni falla wieħed. Ġesu li allura qed jistedinna lilna biex nimxu fuq bħala t-triq tagħna. U t-triq titkun tafa biex inti timxi fuqha. Jien niftakar żmien meta l-affarijiet li għandna llum il-ġurnata bħal huma l-GPS u navigators u hekk fil-karozzi tagħna ma kenniex il-Google Maps awtomatikament fuq l-smartphone u inti tista' tidħol tiċċekkja triq awtomatikament. Kont trid tagħmel ċertu riċerka. Niftakar darba kont l-Amerika meta kont għadni seminarista u kelli nagħmel vjaġġ ta' xi 250 mil għal laqgħa tas-seminaristi kelli il-pick-up tal-parroċċa u kont sejjer jien u qabel mort qed ngħidu fis-sena 2000 u allura ma kellix il-GPS bħal manna llum, GPS kien jeżisti ma il-karozza kienet ħafna basic biex ikollha dik it-tip ta' teknoloġija. U allura kelli niddownloadja it-triq kollha 250 mil jgħidlek eżatt. Issa x'intara dak is-sinjal inżel fuq ix-xelluk u mbagħad titissuq 50 mil ieħor, eċetera. Kelli xi 4 pages li kważi kelli nimmemorizzhom biex inkun naf eżatt milli triq sejjer ngħaddi. U naħseb li Ġesu dak li jixtieqna aħna nkunu nafu li hu t-triq u hu jixtieq wassalna għand il-missier u l-unika triq qed jgħidilna mhix ċajta din. Aħna llum ħbib tiegħi ngħixu f'dinja fejn qisu kulħadd irida li u hemm ħafna toroq u tista' tgħaddi minn ħafna toroq u iwa l-aqwa triq li totta għalik, l-aqwa triq li tfittex int. U Ġesu qed jgħidilna le m'hemmx ħafna toroq, jiena triq li twassal għand il-missier. Ħuti hawnhekk mhux qed nitkellmu biex ikollna sens ta' superjorità jew biex nitkesħu anke meta nħarsu lejn reliġjonijiet oħrajn. Imma għandna din l-idea li anke minnu tajjeb anke f'reliġjonijiet oħrajn, anke min ma jemminx imma huwa tajjeb jipprova jfittex il-verità u jipprova jgħix skont il-ġustizzja, jekk isalvaw bħalma jekk insalvaw aħna, dejjem qed insalvaw permezz tas-Salvatur tagħna li huwa Ġesu Kristu, is-Salvatur tal-bnedmin kollha. U din ngħiduha mhux biex nitkesħu imma li għandna tabbina b'responsabbiltà kbira. U għajjaw inneħħuha minn rasna l-aħwa li u huwa triq tiegħi triq differenti imma jgħoddu xorta waħda. Din pereżempju fil-affarijiet li jagħmlulna differenza kbira fil-ħajja tagħna ma nużawiex din it-tip ta' raġunament. Jiena nħobb inġib eżempju jekk jiena ndaħħala frasi. Jiena marit u għandi bżonn nieħu l-antibiotics. Imma jiena daħħalta frasi li flok antibiotics nista' nieħu il-ħelu. U allura mmur ngħid il-tabib u ngħidlu isma' jiena dawk l-antibiotics ma jogħġbunix għax iħalluli toma ħażina f'ħalli. Imma hemm dawk il-ħelu hekk dawk ikunu toma tajba mhux ħanagħmel riklami, imma ikunu toma tajba biċ-ċikolata minn ġewwa u hekk jiena ħanieħu minn dawk ta' minn flok, hekk jew hekk mhux qishom forma ta' pinnola, hekk jew hekk mhux qishom forma ta' mediċina, kollha koloriti hekk, ħanieħu minn dawk jien minn flok. It-tabib tiegħi jekk għandu farka sens li mhux ħajgħidli u iva ma jimpurtax l-aqwa li inti kontent.
Għax dik il-verità tiegħek. Jekk it-tabib tiegħi għandu jew għandha sens, jekk għandhom anke sens ta' dmir tagħhom li jridu jsalvaw li ħajti u jridu l-ġid tiegħi, allura jgħidli le, dawk ħudhom għal gost, ħudhom bħala deżerta. Imma jekk inti trid tfieq, din il-mediċina trid tieħu. U l-aħwa hawnhekk mhux qed nitkellmu dwar mediċina li tista' tfejjaq li ġismi, imma hawnhekk Ġesu qed jitkellem dwar il-mediċina u stess li jrid jagħtina l-ħajja ta' dejjem biex ngħidu hekk qed jagħtina lilu nnifsu biex diġà minn din id-dinja aħna nkunu nagħmlu falla l-imbierek. U allura din hija importanti ħuti ejjew narfu il-meravilja tal-fidi tagħna. Ejjew narfu għalfejn tant qaddisin iddedikaw ħajjithom fil-bidu tal-Qudiesa semmejt San George Preka li kontinwament kien itambar dwar Ġesu. Anke dwar Ġesu imsallab u kien jirreferi għalih bħala l-ktieb il-kbir, ġifieri ħares lejh u tgħallem minnu, tgħallem dak kollu li għandek bżonn għall-ħajja, l-umiltà, il-fejqan, il-faraġ, il-maħfra, is-sabar. Dan huwa Ġesu ħuti qed jgħallimna t-triq pass biex iwassalna l-missier. U jgħidilna m'hemmx oħra. U nikkonkludi bdejn ta' wieħed mill-kittieba favoriti tiegħi, C.S. Lewis, kien jgħid il-fidi nisranija ma tistax tieħodha ta' naqra importanza u iwa għandha importanza moderata. Għal jekk hija vera għandha importanza assoluta. Jekk mhijiex vera hija gidba, mela m'għandha importanza xejn. Imma ma tistax tgħid li l-Knisja, li l-fidi nisranija, li l-persuna ta' Ġesu huma moderately important, nista' nagħti kasom daqqa kultant hekk isu ħobi, isu passatemp. Jekk il-fidi nisranija, jekk it-triq li għallimna Ġesu, jekk il-persuna ta' Ġesu huwa dak verament li qal li hu, jiġifieri il-feddej tagħna, allura hu ta' importanza essenzjali. Ejjew narfu dan u ħajjitna niffukawha fuqu biex dejjem nirċievu iktar dak li hu jixtieq jaqsam magħna. Laqda tiegħu mal-missier, il-verità, il-ħajja ta' dejjem. Ejjew ħuti nagħmlu pawża żgħira fiskiet biex verament nerġgħu niffokaw l-attenzjoni tagħna fuq Ġesu u nitolbuh li l-istess imħabba li kellhom lejh il-qaddisin tkun ukoll imħabba tbaqbaq fil-qalb tagħna meta narfu dak kollu li hu jista' u jixtieq jagħmel għalina. Ejja anke il-kredu l-istqarrija tal-fidi tagħna propju neħduha b'din l-intenzjoni b'din ix-xewqa li aħna nuru li aħna ta' Ġesu, li aħna nemmnu fih, li aħna nafu dak li hu għamel għalina, dak li hu qed joffrilna u nġeddu mill-ġdid ir-rabta tagħna miegħu. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben. U li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar magħmudija waħda għal maħfra ta' dnubiet. U nistenna l-qama mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Miġburin f'dan il-moment anka mimlijin b'din il-fiduċja fil-missier tagħna tas-sema li Ġesu kontinwament kellimna dwaru bħala missier li jħobb, missier li jħen, inresqulu it-talbiet u l-bżonnijiet tagħna. U li jinresqulek lil dawk kollha li għandhom xi seta' fid-dinja biex inti tagħtihom lub ġenerużi għal bżonnijiet tal-oħrajn, lub anka li jħarsu lil dawk li huma l-iktar ċkejknin, dgħajfin, lil foqra, lil morda. Nitolbuk mulej li inti tagħtihom qalb li tixbaħ lil tiegħek. Nitolbu, ismana, nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għalina wkoll bħala Knisja biex mill-kbir saż-żgħir qatt ma nitbedu mill-kelma tiegħek, qatt ma nitbedu minnek li inti t-triq li inti l-mudell tagħna, qatt ma nitbedu mill-verità tiegħek. Nitolbu, ismana, nitolbuk mulej.
Nitolbu għal dak kollha li qegħdin ibatu. Għal dak kollha li qegħdin ibatu minħabba mart, minħabba gwerer, minħabba faqar, minħabba kwalunkwe ċirkostanza oħra. Nitolbuk mulej anke għal dawk li qegħdin ibatu minħabba li forsi tilfu lil xi ħadd għażiż. Nitolbu għal dawk li huma vittmi ta' disgrazzji, ta' tbatija kbira. Nitolbuk mulej għalihom biex verament il-preżenza tiegħek tkun dawl u fejqan fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana, nitolbu mulej. Nitolbu għall-ommijiet kollha ħajjin u mejtin mulej. F'dan il-weekend fejn niċċelebraw jumlhom nitolbuk għall-ommijiet li huma ħajjin biex inti timlihom bil-ferħ, bis-saħħa tagħtihom anke il-premju interjuri fil-qalb tagħhom. Nitolbuk anke għall-ommijiet li forsi tfixklu fi triq anke minħabba dbatija, minħabba faqar, eċċetera. Forsi anke tbedu minn uliedhom, minħabba tensjonijiet fil-familji, nitolbuk li inti treġġaħħom lura lejn uliedhom u terġa' tagħtihom il-paċi u r-rikonċiljazzjoni. Nitolbuk għall-ommijiet dedikati li anke forsi qed jirabbu familji waħedhom. Nitolbuk għall-ommijiet li tilfu uliedhom u allura dejjem iġorru din il-ġerħa fil-qalb tagħhom. Nitolbuk anke għal-nisa li jixtiequ jnislu ma qed isibu problemi, isibu diffikultajiet biex mulej inti wkoll tagħmel ħnina magħhom u tagħtihom il-xewqat tal-qalb tagħhom. Nitolbuk mulej għall-ommijiet mejtin biex inti tagħtihom il-premju ta' dejjem fis-saltna tiegħek. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Kollhom fil-festa ta' San George Preka nitolbu għall-opra tiegħu, nitolbu li aħna bħala poplu Malti u Awċi u tant ġnus oħrajn madwar id-dinja li intmessew bil-kelma tiegħu, mill-missjoni tiegħu, aħna l-koll nerġgħu niskopru l-sbuħija tal-fidi tagħna. Nitolbu wkoll għall-soċjetà tal-mużew, l-oqsma maskili u femminili biex inti mulej anke tgħinhom, tkattarhom anke fil-vokazzjonijiet biex ikomplu iwasslu l-kelma tiegħek satru fl-art. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Dawnu tant talbiet oħra mulej inresquhom bl-interċessjoni ta' Omna Marija. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Issir qaddiż dawn it-talbiet kollha nresquhomlok bi Kristu Sidna. Amen. To gain the whole world but lose your soul? What good is it to make a sweet sound but remain proud? In view of God's mercy, I offer my all. Take my life, let it be everything, all of me. Here I am, use me for your glory. In everything I say and do, let my life honor you. Here I am, living for your glory. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, interessaqtna lejk u tajtna sem minn natura tiegħek. Alla wieħed u loli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inti għarraftna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom u miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżuħħar lil mulej Alla tagħna, hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru il-glorja tiegħek. Iżda b'ferħa akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-Għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. U waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena. U l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet.
U Alla inti sam il-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li jinġabar hawn u sawwa bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Għażiż Ġesu Kristu Sidna li fih aħna il-koll u liedek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk inti ħabbejtna bimħabba li ma bħala. Ibnek il-Għażiż li hu waħdu il-ġust tali lu nnifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsallab għalina. Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna, rrid jagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu. U waqt li kien fuq il-mejda ħal ħobs, ratt il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol, wara l-ikla, u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-dem li kien se jxerret fuq is-salib, ħa il-kalċi mim-l-imbit. Reġa' ratt il-ħajr taħ l-ħbiebu u qal ħudu u bixorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu lejt tagħna u slim tas-sewalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu, nofrulek o Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għal bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. U missir l-aktar ħanin fit-tiba tiegħek ħares bħarsa ta' ħniena lejn dawk kollha li qed torbot miegħek, għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żomna l-koll fema waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qiegħed jgħinu. Ejna nħejju l-miġja ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema. Mal-Verġni Mqazza Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka u mal-Apostli u maħutna mejtin li aħna nafdaw għal-ħniena tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna inroddulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U meta Ġesu jitkellem dwaru nnifsu bħala it-triq il-verità u l-ħajja dejjem jitkellem b'riferiment għal missier. Ġesu il-missjoni tiegħu li wassalna lejn il-qalb tal-missier tiegħu, dak li Ġesu tawna wkoll bħala l-missier tagħna. U għalhekk b'ħafna ferħ ejjew induru lejn dan il-missier tagħna tas-sema u nresqulu din it-talba li għallimnaħuna l-kbir Ġesu stess. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina il-paċi.
dan u l-ħaruf ta' Alla, dan u li neħħidnu bit tad-dinja. Ħejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun sejja. I see your face in every sunrise. The colors of the morning are inside your eyes. The world awakens in the light of the day. I look up to the sky and say, you're beautiful. I see your power in the moonlit night, where planets are in motion and galaxies are bright. We are amazed in the light of the stars. They're all proclaiming who you are, and you're beautiful. I see you there hanging on a tree. You bled and then you died and then you rose again for me. Now you are sitting on your heavenly throne. Soon we will be coming home. You're beautiful. You're beautiful. When we arrive at eternity's shore, where death is just a memory and tears are no more, we'll enter in as the wedding bells ring. Your bride will come together and we'll sing, you're beautiful. You're beautiful. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Ma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Mulej Ġesu inti it-triq waħdanija tagħna lejn il-qalb tal-missier. Nirringrazzjawk tal-li inti ġejt fostna. Nirringrazzjawk mulej tal-li minkejja l-umiltà tiegħek li inti ma ddejjaqx titċekken għalina, issir xejn għalina, tieħu mewta ta' kriminal, imma fl-istess ħin ma ddejjaqx tkellimna bis-sinċerità u l-verità tiegħek mulej u turina li inti din it-triq waħdanija lejn il-missier. Allura mulej nitolbuk li aħna nikbru
f'din it-triq, nimxu f'din it-triq, inħaffu f'din it-triq mulej. Nitolbuk li aħna mhux biss nimxu warajk, imma nfittxu li nixbħu lilek. Nfittxu li inti tkun il-modell tal-għażliet kollha tagħna, tal-ħsibijiet tagħna, tal-kliem tagħna. Jenna verament biex nimxu miegħek mulej u biex nimxu warajk. F'din it-triq li sew tiħodna fil-glorja, imma wkoll li kultant trid tgħaddim it-triq tas-salib ukoll. Imma l-aqwa li nkunu miegħek mulej. Allura nitolbuk li aħna verament nfittxu li nsiru narfuk, li aħna nsiru narfuk fil-kelma tiegħek, fl-iskrittura. Li aħna nfittxu li nqattaw momenti ta' talb miegħek fejn inti tkellem il-qlub tagħna. Nitolbuk mulej li aħna verament narfu l-verità li inti tixtieq tkellimna u narfu li bot minnek m'hemmx ħajja, m'hemmx sens fil-ħajja tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. U ta' qabel intemmu din il-qudisa nixtieq nlaqakom ma' Simon, dan iż-żagħżugħ li għandna fostna li llum ranna il-qari. Simon huwa membru tas-Soċjetà tal-Mużew, allura anka fl-okkażjoni tal-lum tal-festa ta' San George Preka xtaqt nistiednu biex jaqsam riflessjoni ċkejkna magħna ħalli anka nkunu nistgħu verament napprezzaw ukoll dak li ċċelebrajna u anka nifhmu dejjem iktar anka mill-lenti żagħżugħa xi tfisser din is-sejħa wkoll. Tajjeb, kif qalilkom Father Brendan, jiena jisimni Simon, għandi 27 sena u membru tas-Soċjetà tal-Mużew. Kif tafu matul dan il-weekend, illum propju llum hija l-festa ta' San George Preka. U nafu li dan il-qaddis tajjeb waqqaf din is-soċjetà sabiħa tal-mużew. Hekk kif il-ġimgħa l-oħra ħsibna fuq jum il-vokazzjonijiet, dan il-personaġġ, dan il-qaddis Malti ftit ħafna mijiet snin ilu, tajjeb, ħafna snin ilu, ikkopera mal-grazzja ta' Alla u tagħna din il-vokazzjoni sabiħa mużew mina. Tajjeb, li l-Knisja hija monija bija. San George Preka kienu ħobb jgħid li l-vokazzjoni tal-Istat mhix ħaġa tal-bniedem, iżda hija xi ħaġa ta' Alla. U din irridu nifhmu anke bħala żgħażagħ li Alla l-ewwel li jagħmel is-sejħa u aħna nikkoperaw mas-sejħa tiegħu. L-vokazzjoni Alla l-ewwel li isejjaħlek biex tkun magħżul u taqdih fl-għaqda tiegħu. Il-pjan ta' kull wieħed u waħda minna, Alla għandu pjan għalik u għalija, tajjeb, u wara ħafna disċerniment inti tażel l-istat tal-ħajja tiegħek. Jiena anzi 5 snin ilu iddeċidejt li ninaqat ma' din is-soċjetà, tajjeb, wara disċerniment biex inkun nista' naqdi lil Alla f'din l-għalqa. Kif qal Father Brendan, ħafna toroq imma jwasslu lejn triq waħda, tajjeb li huwa Kristu. Dun George kien iħin kollu jgħid li aħna rridu nimxu warajh, tajjeb l-għan ta' din is-soċjetà huwa li Kristu jsir magħruf u maħbub kif iġib l-istess isem tal-għaqda tagħna, mużew li jfisser mgħallem mhux li kien id-dinja kollha timxi wara l-Evanġelju tiegħek. Jiena nawgura lilna l-koll li f'dan iż-żmien li qegħdin Dun George kien jgħid aħna qegħdin hawn 4 ijiem, tajjeb, nisimgħu s-sejħa ta' Alla lina kontinwament. It-tweġiba li iva ma tgħidix darba biss, imma tgħidha kontinwament. Twieġeb iva lil Alla kontinwament. U jien nawguralkom li llum propju fil-festa ta' San George Preka nitolbu lil dan il-qaddis biex ma nibżawx inkunu xhieda tal-verbu mdej, ix-xhieda tal-iben Alla li sar bniedem. Li Dun George kien ħafna devot ta' dawn il-kliem li l-iben Alla ma baqax hemm fuq imma niżel magħna. Il-paċi magħkom. Grazzi Simon. U lilkom li qegħdin nisseguna nħeġġiġkom biex mod speċjali jekk din il-quddiesa saret tfisser xi ħaġa likom, mod speċjali l-ambjent, iċ-ċelebrazzjoni, l-mużika, dak kollu li aħna naqsmu magħkom, anke forsi titħajru li taqsmuha ma' sħabkom ukoll biex inkomplu inferxu il-ġid li jista' joħroġ minn dawn l-okkażjonijiet u allura intkom tafu li kemm permezz ta' YouTube u anke permezz ta' Facebook inkunu nistgħu nixxerjaw live events, eċetera, tafu iktar minni. Imma nħeġġukom biex il-ġid li kollu li jista' joħroġ f'dawn il-jiem inkunu nistgħu nippruvaw naqsmuh mal-oħrajn. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema
Ek ukoll dbedu mill-modi tiegħu u timlieħ b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom ukoll. Iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Inroddu ħar lill-Alla, alleluja, alleluja.